Il-biża tiegħi illi il-ġlieda illi hemm bejn il-Ministru tas-Saħħa Fern u l-Prim Ministru Robert Abela waqgħet issa f'livell tant baxx illi x-xogħol kollu siewi li kienet jagħmel il-Ministru tas-Saħħa illi konna l-aqwa letteralment hemm konna l-aqwa fid-dinja. Flimkien mal-Professur Charmaine Gauci illi rnexxielhom bil-ftit riżorsi illi għandna u tisma' l-Fern jgħid grazzi għall-ikbar investiment li għandna li huma n-nies, għax dak kellu miegħu, in-nies illi kienu dixxiplinati u bdew għamilna sagrifiċċji kbar u għadna qed nagħmlu. Mbagħad il-Prim Ministru Robert Abela x'irid joħroġ bid-dajsa u jħeġġeġ in-nies joħorġu meta qatt ma minniex l-infrastruttura biex nilqgħu għaliha. Għax mhux se nibqgħu ġewwa għal-dejjem. Imma l-inqas ipprepara l-affarijiet l-ewwel. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat fuq Net Television dan meta kienet iwieġeb għal mod kif Robert Abela f'intervista separata mar kontra l-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa u ħeġġeġ lin-nies joħorġu. Ministru tas-Saħħa li kiseb dawk ir-riżultati. U sempliċement għax kienet jagħmel il-kampanja tal-leadership kontra tiegħek. Tirriskja s-saħħa tan-nies, tirriskja l-public health, tirriskja s-saħħa ta' wliedna tal-anzjani tagħna. Naħseb hija l-iktar ħaġa immatura responsabbli illi Prim Ministru ngħid jien, imma bniedem f'xi awtorità qatt tiddeċida u għamel f'pajjiżna. Adrian Delija saħaq li l-aġir tal-Prim Ministru huwa wieħed irresponsabbli fid-dawl tal-emerġenza medika li ninsabu fiha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'dan il-mument kruċjali u meta Robert Abela se jnaqqas ir-restrizzjonijiet qatt m'għandniex il-komfort li hawn biżżejjed ventilators u d-900 sodda li ġew imwiegħda minn steward baqgħu ma sarux. Dan fil-waqt li l-Prim Ministru ħabbar li l-isptar prefabricated issa mhux se jsir. Partit Nazzjonalista fil-Gvern żgur li kien jagħmel differenti, sostna Adrian Delija. Il-250 miljun u iktar konna wkoll ninvestuhom fis-settur tas-saħħa, imma billi ninvestu fit-talent dinji tar-riżorsi umani Maltinu. Illi konna iva kif qabel investejna u għamilna sptar state of the art, nagħmlu sptarijiet oħrajn state of the art, u mhux xejn. Adrian Delija qal li fl-ekonomija il-Gvern jinsab nieqes mill-viżjoni u qed ikun reattiv u selettiv u mhux juri f'liema setturi se ninvestu biex naraw li jrendu. Minflok il-Gvern għandu ministri li qed jaħtfu l-flus tan-nies għal gwadan personali tagħhom fi propaganda fuq il-mezzi soċjali. Dan meta l-oppożizzjoni ta' kuljum qed tiltaqa' mas-setturi kollha tas-soċjetà. L-attitudni tagħna hi ejja ħansibu soluzzjonijiet, ejja ħanadmu, ejja ħaninvestu, ejja nifmu fejn għandkom bżonn għajnuna ħalli salvaw in-negozju tagħkom. Ħalli salvaw l-impjiegi ta' dawk illi jaħdmu magħkom, illi nuru fejn għall-viżjoni tagħna, illi nuru fejn irid imur il-pajjiż, illi nuru illi kapaċi aħna jekk ninaqdu indawru id-destin ta' pajjiżna. Adrian Delija qal li f'settur tant importanti bħall-edukazzjoni il-Gvern ma kkonsultax mal-stakeholders kollha u għamel think tank bla għan u bla konklużjoni. Minflok il-Partit Nazzjonalista wera maturità u responsabilità politika u ġab lil kulħadd madwar il-mejda f'konferenza nazzjonali dwar l-edukazzjoni. Mistoqsi dwar ir-riforma kostituzzjonali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Oppożizzjoni se tippubblika l-proposti tagħha għal konsultazzjoni pubblika biex kulħadd ikun parteċipi biex il-Kostituzzjoni tkun tan-nies għax hija l-qafas tal-liġi li tipproteġi liċ-ċittadini mill-Gvern.